Għarraba jum konsekuttiv il-każi ta' COVID-19 f'pajjiżna żdiedu kif permezz ta' post fuq Facebook l-awtoritajiet tas-saħħa ħabbru li fl-aħħar 24 siegħa rriżultaw 5 każi ġodda ta' coronavirus f'Malta. Fil-fatt fl-aħħar 3 ijiem il-każi telgħu minn każ wieħed nhar it-tnejn għal 2 każi t-tlieta, 3 każi l-erba' u issa 5. Pajjiżna kien ilu n-numru ta' ġimgħat ma jkollu żieda konsekuttiva u issa l-R-factor jew ir-rata ta' trasmissjoni reġgħet telet marġinalment. Il-każi attivi issa jammontaw għal 31. Pajjiżna kien ilu ma jirreġistra 5 każi ġodda jew aktar sa mit-23 ta' Mejju. Intant, fl-aħħar aġġornament mill-awtoritajiet tas-saħħa tħabbar ukoll li fiqu 3 persuni biex bekk it-total ta' dawk li fiqhom il-virus jammonta għal 600 persuna filwaqt li t-total ta' każi f'Malta u f'Għawdex sa mis-7 ta' Marzu l-hawn huma 640. Fi żvilupp ieħor, issa kien konfermat li mill-ewwel ta' Lulju mhux biss se jiftħu mill-ġdid l-ajruport u l-portijiet, iżda fl-istess ġurnata dawk residenti fid-djar tal-anzjani se jkunu jistgħu joħorġu. Dan filwaqt li mit-18 ta' Ġunju li ġej raba jistgħu jżuru lill-anzjani f'dawn ir-residenzi.